Il-famuż kuntratt tal-VGH. Il-kuntratt l-ewwel qalu li ma jafux fejn hu, imbagħad b'mod mirakolus instab. Ftehim li kien deskritt mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali bħala konfoffa bejn il-kumpanija u l-Gvern. Iżdissa l-ebda naħa ma trid tieħu r-responsabbiltà tiegħu la Robert Abela, la Vitis, la Malta Enterprise u lanqas Chris Cardona. Nhar il-ħadd li għadda l-editorjal ta' The Malta Independent qal li huwa pjuttost stramp li Cardona iffirma dan il-ftehim mingħajr ma kien involut fin-negozjati illi saru. Il-fatt li hemm il-firma tiegħu jagħmlu parzjalment kompliċi f'dan l-iskandlu. L-Awditur Ġenerali isemmi wkoll lil Keith Kembri li kien il-persuna li organizza laqgħa bejn il-Gvern u l-investituri biex Kembri jgħid li huwa provda biss kamra fejn issir din il-laqgħa. L-editorjal jgħid li huwa diffiċli wieħed jemmen li Keith Kembri kien involut biss biex jipprovdi allokazzjoni għal din il-laqgħa, meta Kembri kien il-moħħ wara diversi skandli tal-Gvern Laburista. U l-kobba komplet titħabbel meta l-eks Ministru tas-Saħħa Konrad Mizzi ikoll insista li huwa innoċenti, l-istess bħalma qal Joseph Muscat, li suppost kien responsabbli għal kull ħaġa li jagħmel il-Gvern. Każ ċar tal-ħmar iweħħal f'dembu fejn ħadd ma għamel xejn u ħadd ma sema xejn. L-editorjal tal-Independent qal li dan huwa każ li għandu jiġi investigat mill-Pulizija fejn it-taqsima tar-reati kriminali ilha dawn l-aħħar 7 snin mingħajr ma ħadet ebda azzjoni. U għalkemm hemm provi ċari ta' korruzzjoni u ħasil tal-flus minn membri tal-Gvern, ħadd minnhom ma ġie investigat minn din it-taqsima fih dan il-Pulizija.